Il-banda Sant'Andrija rat il-bidu tagħha 145 sena ilu fl-1878. Matul din il-mixja ta' 145 sena, din l-aqda mużikali kienet strumentali fl-iżvilupp soċjali ta' ħalluqa. Fl-istess ħin baqgħet miftuħa għat-tiġdid sabiex illum iżjed minn qatt qabel tista' tħares lejn il-passat glorjus tagħha, tkompli tikteb l-istorja tagħha u ta' ħalluqa u tħejjiruha sabiex bħalma dejjem għamlet tibdel l-isfidi li se jġib miegħu l-ġejjieni f'opportunitajiet. Dan id-dokumentarju se nagħtu ħarsa lejn il-ħajja soċjali f'ħalluqa f'pajjiżna. L-influenza tal-Imperu Brittanniku fuq il-ħajja tal-Maltin, il-progress li ġab miegħu is-seklu 19 u x'wassal biex bdew jitwaqfu l-qdiet mużikali f'pajjiżna u f'ħalluqa. Ser naraw ukoll l-ewwel snin tal-qda mużikali Sant'Andrija, il-ħajja matul l-ewwel snin tas-seklu 20, l-impatt li t-tieni gwerra dinjija ħalliet fuq il-ħajja soċjali f'ħalluqa u snin ta' wara sakemm naslu għaż-żmien tal-lum. Il-ħakma Ingliża f'Malta ġabet magħha tibdil u tibdil kbir f'kull settur, dak ekonomiku, dak militari, dak kulturali u saħan sitra anke dak portuali, għax il-port il-kbir kien inbidel sorġu għal bastimenti u għal flotta Ingliża. U dan, ovvjament, dan ġab ħafna xogħol miegħu, ġab ħafna ħidma, speċjalment fil-bliet urħula ta' madwar il-port. L-Imperu Ingliż ġab fil-gżejjer Maltin ekonomija ġdida. Issa il-Malti ma kienx biss jiddependi mir-raba jew mill-kurserija, iżda beda wkoll isir mitħla tan-negozju. Fl-1853 faqqat il-gwerra tal-Krimea. Minkejja l-fatt li l-ġlied seħ mijiet ta' mil il-bogħod minn ġdudna, din il-gwerra ħallet impatt pożittiv fuq l-ekonomija ta' Malta. F'nofs is-seklu 19 għanna li l-Ingliżi kienu ilhom għaw madwar 50-60 sena. Tajjeb. Il-poplu kien dara l-Ingliżi, l-Ingliżi kienu draw l-Maltin, u il-ġid li ġiet minn din il-kooperazzjoni beda jagħmel, beda jinħass fost il-poplu. Issa li l-poplu beda jħoss il-ġid u bdiet tiżdied il-prosperità, in-nies bdiet tfittex mhux biss li taqla x'tikol u tgħix, imma wkoll modi ġodda ta' passatempi u divertiment. Allora, il-fatt li kien hawn komunità f'Malta prosperuża, dan qisu ma ngħidu hekk fetaħ il-bibien għal qdiet soċjali fejn bniedem ikun jista' jintaqa', jieħu fi xkun dak iż-żmien iktar milli birra, għalkemm kienet teżist il-birra ġifieri hemm iktar imbit kien imorru dawn dawn l-affarijiet u jgħid żewġ kelmiet ma' persuni oħra tat-tip tiegħu. Propju hawnhekk f'din il-fażi ta' nofs is-seklu 19 nibdew naraw it-twelid tal-ewwel formazzjonijiet mużikali fil-gżejjer Maltin. Il-każin tal-banda, il-banda sejjaħ għad żewġ affarijiet li huma meħtieġa. Għandek il-ħtieġa li jkun hemm każin fejn tiġi malma il-mużika, id-divertiment, kif ukoll l-att soċjali tal-każin. Ġifieri barra milli qed isir it-talent tal-mużika, in-nies ikunu jistgħu anke jiltaqgħu ma' nies oħra jitkellmu fuq l-avvenimenti ta' dak iż-żmien li jkunu għaddejjin u jaraw l-opinjonijiet ta' x'qed jiġri fil-pajjiż dak iż-żminijiet. Il-każin tal-banda issa beda wkoll iservi ta' post mhux biss rikreattiv, iżda wkoll post fejn wieħed seta' jmur jeduka ruħu u jinforma ruħu. Kif qed taraw il-banet bidlu is-soċjokultura kollha tal-pajjiż u rridu ngħidu ħalluqa mhux binqas dawna kontribwixxew għal ħafna minn dak it-tibdil li sar fil-pajjiż tantu hekk illi 145 sena ta' storja li ħanaraw, tinsewx, illi ħalluqa kienet waqfet il-banda l-astella wkoll, Kollox beda fit-triq il-Karmlu f'dak iż-żmien waħda mill-ftit toroq prinċipali tar-raħal. Kien joqgħod mużiċista bravu s-Sur Mast Vincenzo Camilleri. Dan is-Sur Mast kien mill-Belt imma kien miż-żewweġ ħalluqa. Kien mużiċist tajjeb u kien idoqq ħafna strumenti kemm tal-korda
kif ukoll tar-ram. Dan il-preżenza tiegħu tat-tfal tiegħu li kienu jafu jdoqqu taf x'jiġri. Forsi n-nies jisimgħu, n-nies jisimgħu il-mużika, jgħidu daw x'hemm, x'ġara, ma ġarax, l-ieħor iħu piċir ovvjament mhux tu show off imma biex anke it-talent tiegħu jattih il-ħadd ieħor, jagħmlu daw il-famużi qishom kunċerti ħanejdu eżar u barra, barra u n-nies tinċabar ovvjament. Għal dan l-iskop, kemm Vincenzo Camilleri kif ukoll uliedu Enrico Gavino dew jgħallmu lil dawn l-irġiel lezzjonijiet fil-mużika. Fiftit snin it-tagħlim tal-mużika mhix għad ġmielu, dawn l-għaljiet kbar u żgħar bdew jixtru l-istrument tagħhom u kienu jiffrekwentaw dan il-post li kien qed iservi bħala lok fejn jitgħallmu u jiltaqgħu dawkollha li jħobbu l-mużika. Xi rġiel tħajru jiffurmaw kumitat. Krew post viċin triq il-Karmnu u anke bdew jiġbru flus biex jarmaw dan il-post u kif ukoll l-allarmar li titlob orkestra jew banda. Fil-kantuniera li tiġi bejn triq il-Karmnu u t-trejqa magħrufa bħala Wiet il-Knejjes kienet toqgħod il-familja Portelli, imlaqma ta' xapoppa. Dawn kellhom ħanut tal-inbit. Meta bdew isiru laqgħat, kunċerti u programmi mużikali, xi ħadd ġietu l-idea li f'din il-kantuniera titwaqqaf statwa ta' Sant'Andrija, patrun ta' Ħalluqa, bħala tifkira ta' din il-għaqda. Dan il-proġett seħħ finqas minn sena. Kien deċiż li tiġi inawgurata f'ġurnata sajfija fis-sena 1878. Saret festa kbira u qudiem il-poplu tar-raħal saret l-inawgurazzjoni ta' din l-istatwa tal-patrun Sant'Andrija u bil-bandisti kollha bl-istrumenti tagħhom lesti għal din id-dimostrazzjoni memorabbli tal-bidu ta' din l-aqda mużikali f'Ħalluqa. U l-istilla qatt ma tidher fis-simboloġija ta' Sant'Andrija. Il-każin kienu semmewh la stella, u b'tifkira ta' dan propju fuq l-istatwa poġġew stilla tal-ħadid b'tifkira tal-la stella, l-ewwel banda f'Ħalluqa. Kien sar ukoll standard ġdid bid-drab ċelest u kruċetta bi-stilla. L-aqda li kien hemm bejn il-ħalluqin f'dawk iż-żminijiet kienet kbira tant li ħafna kienu dawk li nġibdu lejn din l-aqda la stella biex jagħtu daqqa tit fejn ikun hemm bżonn. Fil-ħajja meta jkollok grupp ta' nies li qegħdin jaħdmu għal għal wieħed. Imma dan għal wieħed ovvjament hemm opinjoni differenti għalih, min għal dubju se jkollok diżwit ma fl-aħħar mill-aħħar. Lejn l-aħħar ta' seklu 19 fost il-ħafna kwistjonijiet soċjali u differenzi li kien hemm fis-soċjetà Maltija kien hemm fuq kollox il-kwistjoni tal-lingwa. Fl-aħħar ta' seklu 19 kien hemm ferda kbira fost il-Maltin fuq il-kwistjoni tal-lingwa. Dawk li kienu favur l-Ingliż u dawk li kienu favur l-Italjan. Żewġ partiti ngħidulhom il-bidu tal-partiti politiċi hemmhekk. Il-partito anti-riformista kontra riformi. Fuq il-naħal għor għandek il-Reform Party, mela anke minn ismu qed jgħidlek bl-Ingliż, Reform Party, favur ir-riformi. U daw kont issib in-nies li kienu jgħidu isma, aħna għaliex għandna nitalmu t-Taljan, għax ma nitalmux l-Ingliż. Meta qegħdin taħt l-Ingliżi, qegħdin f'imperu Ingliż kbir fejn il-lingwa se tiġina tajba lilna. U kien hemm il-famużi pro-Ingliżi u kontra. U kontra. Fl-ibliet u l-irħula Maltin, il-kwistjoni tal-lingwa kienet waħda kemmxejn b'saħħitha. Dawk li rridu lill-lingwa prinċipali tkun it-Taljan u dawk li rridu lill-lingwa prinċipali tkun l-Ingliż. Ma tistax taqbad u taqtalajn u tgħid mela dawk kienu favur l-Ingliżi u dawk kienu favur it-Taljani, hekk lajn hekk. Però kien hawn ħafna drabi il-businessmen in-nies tan-negozju kif kellhom nisiet ħanejdu hekk ukoll nies roots ħanejdu hekk il-partitarji tal-każin lior, kienu nies fil-bidu tan-negozju kienu ħafna drabi favur l-Ingliżi. Ma jurtawx lill-Ingliżi, għax jafu li l-ħobża tagħhom ħanejdu hekk se tiġi mill-kuntatt tal-Ingliżi. Il-professjonisti, minnaħal oħra, il-professjonisti, avukati,
nista tratta di scuola ġien. Plus il clero, ma clero ha ragioni oħra. Dawk il-professjonisti kienu dorin jaqraw bit-Taljan, jistudjaw bit-Taljan, jargumentaw bit-Taljan, jiġifieri għalihom ovvjament l-Ingliż kien xi ħaġa li se jiddaħħal biex jifred, jew biex inaqsilhom l-importanza soċjali tagħhom. Fost kwistjonijiet oħra, dik tiżdik it-tensjoni u bdiet teskala mhux ħażin. U kif jgħid il-Malti, il-ġarra ġejja u sejla fl-aħħar tinkiser. U hekk ġara, preċiżament fis-7 ta' Deċembru tal-1179. Dak kienar lejlet il-festa tal-Konċezzjoni, il-poplu ta' Ħalluqa kien lesta biex jinawgura l-istatwa tal-Konċezzjoni li propju tpoġġiet quddiem id-dar tal-Kappillan f'Misrah il-Knisja fejn għadhem sal-ġurnata tal-lum. Għal din l-okkażjoni ġew missiedna l-bandisti tar-raħal biex bid-daq tal-marċi jkomplu jallegraw il-festa. Ma dakinhar filgħaxija nżeret żerja tal-firda fost il-bandisti. Ġara li xi bandisti minn flok baqgħu jdoqqu għal din l-okkażjoni hekk sabiħa tal-inawgurazzjoni ta' statwa tal-Konċezzjoni f'Misrah il-Knisja wara nofsinhar għażlu li jmorru jdoqqu ma' banet oħra f'Bormla għall-festa tal-Konċezzjoni li tiġi ċċelebrat hemmhekk. Xi wħud mill-bandisti li baqgħu jdoqqu fir-raħal bdew igergru u jixxewxu kontra dawk minn sħabhom li marru jdoqqu Bormla. Fl-aħħar mill-aħħar, wieħed irdaħ ħares il-qudiem. U hekk ġara fil-fatt jien għaliex il-membri, il-bandisti u kull min kien involut din il-banda iddeċida li biex nimxu l-qudiem, issir laqgħa ġenerali u jien tażlu President u sol mażġodda u fil-fatt. Fjannar 1880 saret il-laqgħa ġenerali. Skont l-istoriku Noe Ciappara, għall-kariga ta' President kien hemm żewġ nomini Nicole Samut u Giuseppe Micallef. Meta ġew għall-votazzjoni għall-għażla tal-President hemm ħafna storbju wajjat għax min rid lil-wieħed u min rid lil-ieħor. Fil-votazzjoni Giuseppe Micallef ġab ftit aktar voti milli ġab Nicole Samut. Dawk li votaw għal Nicole Samut telqu l-barra mill-laqgħu mill-gażin u ftehmu li jibdew jifrekwentaw id-dar tal-Maxku fejn kien isir it-teatrin tal-Ajkla. Matul is-snin 1880 sas-sena 1883 il-banda Sant'Andrija msejħa tal-Istilla baqgħet fl-istess post numru 4 fitriq il-Karmnu quddiem l-istatwa ta' Sant'Andrija. Tal-Unjoni msejħa tal-Ajkla baqgħet fl-istess post tal-Maxku triq Sant'Andrija fejn kien isir it-teatrin tal-Ajkla. Kien fis-sena 1883 li dawn iż-żewġ soċjetajiet mużikali mwaqfa f'Ħalluqa ġew uffiċjalment kostitwiti u rreġistrati taħt l-isem ta' Soċjetà Filarmonika Sant'Andrija u l-oħra taħt l-isem ta' Soċjetà Filarmonika l-Unjone. Din il-kwistjoni tal-li ma kienet l-ewwel banda għandha rilevanza storika minħabba l-anzjanità tal-aqdiet mużikali luqin u drittijiet marbutin magħhom. Kif se naraw ma' żmien u għar-raġunijiet varji bħal donnu dak li ġara fl-aħħar kwart ta' seklu 19 eb fiċ part tal-istorja u intesa. Idealment, meta tistudja l-istorja, tikteb l-istorja, ikollok ovvjament id-dokumenti. Tajjeb, id-dokumenti li dawn ikunu dokumenti miktubin jew minn xi notar, jew gazzetti ta' dak iż-żmien, jew djarji miktubin li inti se tieħu ngħidulhom għandna is-sorsi primarji. Sa ftit snin ilu qabel is-sena 2008 bħal donnu l-istorja taż-ġara verament 145 sena ilu ma kienitx ċara. Is-sorsi mhux dejjem, mhux dejjem isib. Mhux dejjem isibhom. Ma toll il-gwerra, pereżempju, darba taru xejdulu hawn b'splużjoni intilfu ħafna dokumenti ta' ċertu notar, jiġifieri, li intlaqtu. Allora, ovvjament, hemm jafu bieħem dak il-gap ħanejdu hekk minħabba inċidenti. Meta wieħed jitlef l-interess f'dak li ġara fil-passat, bil-mod il-mod dak il-passat jintesa. Iżda l-istorja u l-fatti ma jista' jmerjhom ħadd. Xi darba jew oħra, l-verità titla' fil-wiċċ. Però minkejja dan, l-istorja tkun tista' tinkiteb xorta. Tkun tista' tinkiteb xorta wkoll għax għandna dak li jgħidulhom. Il-sorsi orali, iġifieri il-sorsi ta' nies li ikunu għexu dak iż-żmien ħafna drabi xjuħ, tajjeb, nies li ikunu jiftakru x'ġara u ma ġarax. Fis-sena 2008, grazzi għal dokumenti ġodda li ġew missjuba waqt riċerka li kienet qed issir biex ikunu pubblikati l-ktieb l-aqda mużikali Sant'Andrija Twelida u Ġrajjieta,
intefa daw differenti ġdid mill-istoriku Luqi, Noe Ċappara. Dawn id-dokumenti huma ġabra ta' kitbiet li kien iżhom is-sur Noe. Bħala ma jgħid il-Malti mill-verità titla' fuq l-ilma. Jiġifieri illum jew għada, għada jew bidada, jekk hemm xi ħaġa maħbija, xi drabi se tirkaċċa, se titla'. Sewwa? U xi kultant xi ħadd jgħid xi ħaġa mingħajr ma jkun jafek li hija tipprova ta' dak li qed tgħid inti. Jiġifieri jekk tisma' l-istess ħaġa, mhux minni biss, imma mingħand xi ħadd ieħor. So, għalli ma jafniex li li, jow tkellem fi smin differenti mill-li nejx jien. U jiena u għedin nejdu l-istess ħaġa, mela senjal li jiena u għedin nejdu il-verità, għax għedin naqblu fuq ċerti affarijiet. Tajjeb. Min hemm il-qoddim id-dirigenza tal-Aqda Mużikali Sant'Andrija Maħarsiċ Lura kienet l-ewwel soċjetà mużikali li pparteċipat fil-festi tal-parroċċa dik f'ġieħ Sant'Andrija f'Novembru tal-1883, tal-Madonna taċ-Ċintura f'Awwissu tal-1884 u fil-ġimgħa l-kbira tal-1884.